Nselmilkom, nilqakom għal dan il-moment ta' talb flimkien permezz tas-sakrament tal-Ewkaristija. Jiena Fader Jean-Claude Kembri, għandi 27 sena u bħalissa nservi ġewwa s-seminarju tal-Arċisqof, eżattament fis-seminarju minuri, ġifieri fl-iskola tas-seminarju fejn hemm tfal u żgħażagħ minn Year 1 sa Form 5, nservi hemmhekk bħala chaplain tal-iskola flimkien ma' saċerdot ieħor. Barra minn dan ukoll jiena wkoll inservi bħala assistent direttur tal-vokazzjonijiet fejn f'dan iċ-ċentru li jinsab fis-seminarju stess nilqgħu adolescenti u żgħażagħ minn Form 1 il fuq, anke l fuq minn 18-il sena li jkunu qegħdin jaħsbu iktar, aħna nsejħulu discerniment, jaħsbu iżjed ġifieri dwar is-sejħa tagħhom u jekk din is-sejħa li Alla għandu għalihom hix fil-fatt is-saċerdozzju. Nitlobkom ħafna li f'dan il-mument titolbu għalihom għaliex ikunu għaddejjin ukoll minn ħsibijiet li jkunu qed jgħinuhom iżjed hekk fil-ħajja tagħhom għal dak li jkun ppjanat għalihom. Hekk fl-istess ħin ukoll inservi bħala saċerdot fil-parroċċ tas-Siġġiewi. Nġabru flimkien u nitolbu s-sagrament tal-Ewkaristija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Tumas d'Aquino, saċerdot u duttur tal-Knisja. Ninġabru għal dan il-moment ta' talb billi narfu n-qasijiet tagħna u nitħejjew tajjeb għalih. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, Inti tajtna f'San Tumas d'Aquino sinjal ċar ta' ħeġġa għall-qdusija u ta' ħerqa għat-tagħlim imqaddes. Għamel li nifhmu sewwa kull ma għallem u li nsiru nixbħuh fil-imġiba ta' ħajtu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra lill-Lut. Ħuti, il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lill-Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġelet il-Abram jobdi is-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fl-art li kien se jagħtih bwirt. U telaq bla ma kien jaf fejn sejjer. Kienet il-fidi li ġelitu jammar fl-art imweda, isu barrani f'art barranija, u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrita miegħu fl-istess weda, għax hu kien ħares il-qudiem lejn il-belt mibnija fis-sod li l-imgħallem u l-bennej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li bija Sara mara imdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li għamlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li tista' tgħid kien mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies. Kienu għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u salmulu waqt li jarfu li huma kienu barranin u orba fuq l-art. Ta' bilħaq, dawk li jitkellmu b'dan il-mod juru ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu, kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih. Imma issa huma jixtiequ pajjiż aħjar, jiġifieri dak tas-sema.
U għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġieled Abram joffri l-Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lill-ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħal-wediet u li Alla kien qallu minn Iżak għad ikollok nisel. Huwa fehem li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Assal minn wiġbu flimkien imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu bħalma wiegħed fl-imoddi b'fomm il-profeti għad-disejn tiegħu flimkien. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U jsalvana mill-edewwa tagħna u minn id-dejn dawn kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U jiftakar fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna u jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudusija qudiemu ħajjitna kollha. Flimkien, imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dakinhar x'insar fil-għaxija, Ġesu qal lid-dixxipli: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam rifnu kbir u l-mewġ beda tiela l ġod dgħajsa hekk li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. U kien fil-poppa, rieqed fuq imħadda. Qajmuh u qalulu: Mgħallem, dan qisu mhu xejn għalik li aħna se nintilfu? Imbagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar: iskot, biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira u qalilhom: tal-biża' kollu għaliex, mela m'għandkomx fidi? U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin: dan minnu mela biex saħansitra r-riħ u l-baħar jisimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. L-ikbar att ta' tjubija li wieħed jista' jagħmel ma' persuna u li jwasslu mill-iżball għall-verità. Daw il-ftit kliem huma kliem li qal San Tumas t'Akwinu nnifsu li llum qegħdin nagħmlu t-tifkira tiegħu f'din il-ġurnata. L-ikbar att ta' tjubija li wieħed jista' jagħmel ma' persuna u li jwasslu mill-iżball għall-verità, għall-verità. Tieħu gost ħafna meta tiltaqa' ma' nies jew tisma' l-istejjer tagħhom tara hekk kif ħajjithom sabet triq, isa tabet triq lura fil-fidi, kif matul ħajjithom sabu triq lura. Fil-Ministeru tiegħi pereżempju niltaqa' ġieli ma' żgħażagħ illi għal xi żmien ikunu tilfu triq kif ngħidu jew forsi ikunu ddubitaw għaliex le l-fidi tagħhom. Forsi jkunu qegħdin fażi li qegħdin jistaqsu dwar il-fidi tagħhom. Dawn ma kollha affarijiet illi huma importanti għaliex jgħinuna li l-fidi tagħna inkabruha minn fidi tat-tfal
illi taċċetta kollox għal fidi li tistaqsi u timmatura. Però ġili anke adulti jgħaddu minn momenti diffiċli fil-ħajja illi ġelhom jistaqsu u jħarsu lejn il-fidi b'lenti differenti. Il-mistoqsija forsi li jkun hemm f'qalbna hi il-fidi, eżattament x'inhi però. Nisimgħuha ħafna din il-kelma, ma x'inhi l-fidi? Fi ftit kliem il-fidi hija r-risposta tal-bniedem għall-istedina ta' Alla. Bir-revelazzjoni li saret f'Ġesù, Alla ħareġ lit tal-ħbiberija lill-bniedem, rrid ikun ħabib tal-bniedem. Infatti Ġesù għandu l-kliem sabiħ fil-Vanġelu nisimgħu jgħid sejjaħtilkom ħbieb. Għax ħbieb irid ikun tagħna, ħabib irid ikun. Allura ir-risposta għal din il-ħbiberija ta' Alla, lit tal-ħbiberija ta' Alla, ir-risposta tagħna għaliha hija l-fidi. Li l-bniedem qed jaċċetta din ir-relazzjoni u qed jingħaqad ma' Alla bħala ħabib. Bħal meta idoq il-mobile jew idoq it-telefon u inti tirrispondih. Dik il-fidi. Alla li qed isejjaħ u inti illi tirrispondi. Għalhekk mela fil-Vanġelu tal-lum meta nisimgħu l-kliem ta' Ġesù, mela m'għandkomx fidi. Dal-biża' kollu għalfejn. Mela m'għandkomx fidi. Fi kliem ieħor qed jgħid għalfejn qed tibżgħu. Mela aħna maħniex ħbieb. Mela ma tafdawnix biżżejjed. Mela ma tafunix biżżejjed. Meta jkun hemm il-ġenwinità fil-fidi, ġifieri fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, din tkun tinħass. Ħafna drabi niltaqgħu ma' nies pereżempju li ġenwinament induna li qegħdin ifittxu relazzjoni ma' Alla. U din ir-relazzjoni tkun tinħass anke jekk forsi mhux kollox ikun sew, imma b'xi mod jew ieħor tkun tinħass qed jagħmlu sforz prattiku partikolari biex ikollhom relazzjoni ma' Alla. Illum qegħdin niċċelebraw din it-tifkira ta' San Tumas t'Akwinu, illi San Tumas jallimna xi ħaġa prinċipali u partikolari llum fit-tifkira tiegħu. Jallimna li l-fidi tagħna, relazzjoni tagħna mal-Alla mhix xi ħaġa biss li temmina u tiqaf hemm u toqgħod hemm. Imma xi ħaġa hija esperjenza illi ngħixuha u li nistgħu nifhmuha dejjem iżjed. San Tumas kien filosofu, kien teologu, ħassib kbir, kiteb ħafna, għallem ħafna u għadu sal-lum jgħallem ħafna dwar il-fidi. Il-kitbiet tiegħu għadhom jispirawna sal-lum u jgħalmuna sal-lum. Fis-seminarji tagħna fejn is-seminaristi jħejju ruħhom mas-saċerdozju ukoll għadhom sal-lum jitalmu mill-kitbiet tiegħu. Għaliex hu jgħallimna nagħmlu sens mill-fidi tagħna. U stess kien jaf illi għalkemm kien għallem ħafna u kien jaf ħafna, u stess kien għadu fil-mixja tiegħu biex isir jaf dejjem iżjed dwar Alla. Għalhekk ejjew li f'din it-tifkira tiegħu niftakru f'dan. L-ewwel nett għalina nfusna illi aħna nafu kemm nafu qatt ma nafu biżżejjed, speċjalment fejn jidħol Alla u fejn tidħol il-fidi tagħna. Apparti minn hekk ejjew niftakru illi bħalma aħna rridu nikbru iżjed fir-relazzjoni tagħna ma' Alla, ejjew nħeġġu lill-oħrajn, ejjew ma nagħlqulhomx il-bieb, ejjew niftħulhom il-bieb beraħ tal-knejjes tagħna, tal-qalb tagħna biex kemm jista' jkun dawk kollha li għaddejjem minn żmien diffiċli u jiddubitaw jew jistaqsu fuq il-fidi tagħhom, isibu post fejn jistgħu jesploraw mingħajr biża' ir-relazzjoni tagħhom ma' Alla u fejn din tista' toħodhom. Ejjew issa flimkien inresqu it-talbiet tagħna quddiem il-mulej li jismana. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja kollha, b'mod speċjali dawk fil-Knisja li għandhom id-dmir li jgħallmu u jwasslu l-aħbar it-tajba lill-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li f'ħajjithom bħalissa dejjem minn żmien ta' dubju, speċjalment fil-fidi. Tolbuk mulej tipprovdilhom persuni f'ħajjithom li juruhom it-triq lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għaż-żgħażagħ kollha li bħalissa qegħdin iħejju ruhom għaż-żmien tal-eżamijiet. San Tumas t'Akwinu huwa wkoll il-patrun tal-istudenti. Nitolbu għalihom biex kemm jista' jkun jaħsdu l-frott ta' dak kollu li żeraw tul dan ix-xhur. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-aħħar nett nitolbu għall-mejtin kollha tagħna. Nirresquhom quddiem Alla biex hu jilqahom fis-sema pajjiżna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Ilqa' Missier Qaddis it-talb kollu tagħna li aħna nresqu quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier illi jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ikun jogħġbok u Alla s-sagrifiċċju li aħna minn qalbna nofrulek fit-tifkira ta' San Tumas t'Akwinu biex fuq it-twissijiet tiegħu ninaqdu fit-tifħir tiegħek u nofrulek lilna nfusna kollha kemm aħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Tumas t'Akwinu, inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis. Qaddis, Qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej. Inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs. Ratti l-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li laħaq il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem kom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u nirringrazzjawk għax int għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles
mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Tumas ta' Akwinu u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju flimkien nitolbu kif allimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulejn minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu, inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem laqda li jint trid fija, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li nidħol taħt is-saqaf tiegħek, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nitolbuk mulej biex kif tqawwina bi Kristu il-ħobbs ħaj tagħna, hekk ukoll tallimna bi Kristu li Mgħallem tagħna ħalli fit-tifkira ta' San Tumas t'Akwina nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil tagħna bl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nofru dan il-Rożarju għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles ejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twiret għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabba l-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirki inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur lil qariba tagħha, Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ ta' Sidna Ġesu Kristu twieled fil-ar ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna li kisma tal-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija preżentat il-bina Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil binhom Ġesu fit-tempju wara 3 ijiem sabuh jiddisputa mad-dutturi.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, birek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Salve Reġina. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, opija u ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għall-intenzjoni tal-Papa Franġisku. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fil-paċi. ammen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazzom Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba,
Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħaresna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Tomas d'Aquino. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu flimkien. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddis tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek għall-Kbira Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.